Min ta' żgħira Joe Gallia kellu l-ħolma li jagħmel prodotti ta' artiġjanat Malti, ħolma li bdiet propju mill-garaxx tommu. Twila li bdiet mill-garaxx tal-mama tiegħi u naqnaqa dejjem minn kabru, ġifieri kelli dejjem l-appoġġ ta' tim ta' nies li dejjem jikber u llum minn bniedem waħdu spiċċajna llum ta' tliet irruħ. U kieku mingħajrhom illum ma wasalniex fejn wasal, ġifieri jiena nagħti l-mertu kollu lil ħaddiema li għandi miegħi li jirrispettawni u nirrispettahom. Iżda Joe qatt ma ħares lura. Tantu hekk li llum din il-familja li tmexxi n-negozju tagħha mill-qalba tal-villaġġ tal-artiġjanat f'Taqali tagħmel xalata ta' prodotti lokali. Aħna nipproduċu ħafna souvenirs, ġifieri bdejna attwalment nagħmlu souvenirs għat-turisti u mbagħad imxejna bdejna nagħmlu sapun u mill-COVID law bdejna nagħmlu l-candles. Iżda l-ambizzjonijiet ta' Gallia bla tmiem, tant li qed ikabru l-operat tagħhom li mistenni jinfetaħ dalwaqt. Minn hawn ħammorru għall-ċentru ħaniftħu daqt fix-xhur li ġejjin fejn dak kollu nipproduċu, n-nies jistgħu jarawh, jistgħu missuh, jistgħu ixommuh u wkoll jaraw affarijiet oħrajn magħmulin Malta mhux tagħna biss. Dan kollu fi kliem Gallia u mertu tal-ħaddiema tiegħu li jaħdmu qatih. Aħna llum minħabba xi tlieta irruħ nofshom Maltin u nofshom barranin. Aħna dejjem ħadna nies barranin li diġà kienu hawn Malta. Ġifieri ma nġibux nies minn barra dirett, ġifieri kienu qegħdin hawn u jiddeċidu li jiġu magħna għax noffru kondizzjonijiet aħjar. Mingħajrhom ma konna nagħmlu xejn. Jiena ngħidlek kieku ma kinux il-barranin, kieku l-kumpanija tagħna llum saret importation, konna nimportaw. Hawnhekk nista' naraw eżempju ċar ta' integrazzjoni fejn għandna 9 pajjiżi differenti minn 4 kontinenti. Ġifieri għandek integrazzjoni perfetta. Żaru l-fabbrika d-deputat mexxej Laburista Eliksa Ġussaliba u l-Ministru għall-Intern is-Sigurtà u x-Xogħol Byron Camilleri fejn ma' Gallia u l-ħaddiema trattaw il-kuntest li mill-ewwel ta' Awwissu se jiġu implementati l-ewwel 12 miżura tal-Malta Labour Migration Policy. Filwaqt li semgħu l-istorja tan-negozju li beda mix-xejn u llum qed jespandi, saħħu kif permezz tal-Labour Migration Policy qed tingħata stabbiltà lis-settur tax-xogħol li tant importanti għal pajjiżna. Rispett mhux biss lil ħaddiema vulnerabbli Maltin illi ġew dejjem fetaħ il-bieb kemm għal dawk il-residenti fil-faċilità korrettiva ta' Kwardin u anke persuni oħrajn illi ġew dejjem fetħilhom il-bieb sabiex jintegrom hawnhekk f'din l-industrija tiegħu, imma anke r-rispett li juri lejn ħaddiema ġejjin minn madwar id-dinja li jaħdmu wkoll f'din l-industrija bit-taħriġ illi jagħti, bil-kundizzjonijiet illi jagħti lil ħaddiema u din tmur id fit ukoll mal-politika tal-gvern. Fil-maġġoranza tal-ħaddiema ta' din il-kumpanija huma Maltin, imma anke barranin fosthom, illi propju anke l-għan tal-Malta Labour Migration Policy huwa dak illi minnu tajjeb insaħħuh dawk l-imprenditori illi jaħdmu b'mod tajjeb li jagħtu drittijiet lil ħaddiema kollha inkomplu nsaħħuhom filwaqt illi min jabbuża li mhumiex il-maġġoranza però sfortunatament hemm naraw illi neqfulhom.